Filippu Mountbatten, imwieled prinċep tal-Greċja u d-Danimarka. Karriera rispettabbli fil-forzi navali Ingliżi tul it-Tieni Gwerra Dinjija, parti mill-aktar koppja famuża fid-dinja. Fuq kollox, raġel li fl-isbaħ żmien ta' ħajtu issaħħar b'Malta u l-memorji li tagħtu. Twieled fl-10 ta' Ġunju tal-1921 f'Korfu lill-Prinċep Andrew tal-Greċja u l-Prinċipessa Alice ta' Battenberg. Ftit wara twelidu, missieru mexxa l-Armata Griega fil-gwerra kontra t-Turkija li sfortunatament ġabet telfa kbira għall-Griegi. It-siju tad-Duka inżamm responsabbli mill-pubbliku għal dan u abdika fl-1992. Taħt il-gvern militari, il-familja reali Griega eventwalment ġiet ordnata titlaq minn pajjiżha. Dak li llum nafuh bħala r-raġel tal-aktar mara b'saħħitha fid-dinja ittieħed minn daru fil-Greċja meta kien tarbija f'kaxxa tal-frott. Wara xi żmien jgħixu jistudja Pariġi, Filippu mar ir-Renju Unit biex ikompli jistudja. Tul l-ewwel snin tiegħu hawnhekk sar magħruf li ommu kellha kundizzjoni mentali u nqaflet fi sptar apposta. Filippu temm it-taħriġ tiegħu biex jissieħeb mal-Forzi Navali Ingliżi fl-1939 u kien l-aqwa fost sħabu. Tul it-Tieni Gwerra Dinjija serva bħala wieħed mill-iżgħar logotenenti fil-Forzi Navali Ingliżi. Il-Prinċep Filippu kellu rabtiet speċjali ma' Malta u kemm il-darba żar pajjiżna anke wara li kien stazzjonat hawnhekk bejn l-1949 u l-1951. Dak iż-żmien kien jgħix fil-famuża Villa Guardamangia. Sal-1946 ingħata kariga għolja fuq l-HMS Royal Arthur, iżda sena wara biss ħalla wara jħall kollox il-karriera navali tiegħu għall-imħabba. Fl-1947 Filippu ħall kunjom ta' Mountbatten u sar ċittadin Ingliż wara li tarab lir-Re George VI biex jiżżewweġ lill-Prinċipessa Elisabetta li kien ilu jaf minn qabel il-gwerra u baqa' f'kuntatt magħha. Mas-Sinjor C ngħata t-titlu tad-Duka ta' Edinburgh u uffiċjalment sar membru tal-familja reali. Ħajtu u dik ta' martu inbidlet għal kollox fl-1952 meta mal-mewt tar-Re George VI Elisabetta tiegħu saret reġina. Hawnhekk qamet kwistjoni wkoll dwar l-isem il-ġdid tal-familja reali hekk kif Elisabetta kienet saret Mountbatten ma' żwieġ. Eventwalment ġie deċiż li Reġina Elisabetta u l-bqija tal-familja reali, inkluż Ulieda ma' Filippu, jieħdu l-isem ta' Windsor. Minn dakinhar il-qudiem, id-Duka ta' Edinburgh kien mistenni jibqa' dejjem żewġ passi lura, però b'xi mod xorta rnexxielu jispikka bħala membru tal-familja reali Ingliża. Iż-żgħażagħ tar-Renju Unit jiftakruh bħala dak li tom lodda li bija jħossuhom li kisbu xi ħaġa f'ħajjithom grazzi għall-hekk imsejħa Duke of Edinburgh Award li tirrikonoxxi ħidmet iż-żgħażagħ ta' bejn l-14 u l-24 sena li jkunu tejbu l-komunità. Id-Duka nieda dan il-premju lura fil-ħamsinijiet biex inċentiva żgħażagħ jissieħbu mal-volontarjat, jorganizzaw attività fuq barra u jitalmu ħiliet kruċjali. Dan għaddu s'issa jitqies bħala l-akbar proġett li l-Prinċep beda tul ħajtu biex jgħin liż-żgħażagħ jiksbu ħiliet kruċjali u bażiċi għal tul il-ħajja. Għodda li anke issa wara mewtu dawn iż-żgħażagħ se jibqgħu jiksbu u jgħożżu.